L-ewwel darba li tqajt miegħu wiċċ imbuċċ biddilt opinjoni tiegħi dwar dan ir-raġel kbir. Hekk sostna l-eks-Prim Ministru ta' Malta Lorenz Gonzi meta kien qed jieħu sehem fil-programm speċjali li wassal Net Television fil-jum illi fih ngħatat l-aħħar tislima lil Papa Benedittu 16. Meta ltqajt miegħu kien f'Jannar tal-2007, ħareġ il-karattru ħelu tiegħu. Il-karattru ta' persuna li l-ewwel qed ikun ipprepara ruħu sew, li japprezza l-isforzi li tkun għamilt, li jkun jaf xi tkun għamilt u għamilt. Fid-diskussjoni li kelli miegħu sorprendini kien jaf ħafna affarijiet fuqi, illi ovvjament ikunu qalulu, anki għaliex aħna l-Maltin ma nirrealizzawx kultant imma hemm preżenza b'saħħitha ta' Maltin importanti f'ruoli importantissimi fil-Vatikan. Kellu miegħu Benedittu 16 u Dun Alfred. Skur, skur. U forsi da ingredient żgħir illi ta' min wieħed jenfasizzah illi l-preżenza Maltija hija apprezzata għal kontributu l-sustanza taħħa. Lorenz Gonzi rrakkonta kif meta ltaqa' miegħu l-ewwel darba fil-Vatikan kien proponilu żewġ affarijiet li jagħmel żjara f'pajjiżna u jikkononizza l-ewwel Qaddis Malti lil Dun George Pirega propju f'Malta stess. Bdiet bissima ħelwa kien qalli jara qalli l-ewwel xewqa tiegħek nagħtijiedek, imma t-tieni xewqa tiegħek sa tkun diffiċli. Huwa qal li meta Papa Benedittu 16 żar pajjiżna 12-il sena ilu kellu laqgħa straordinarja fejn fost oħrajn f'Malta stess kellu laqgħa privata ma' grupp ta' persuni li għaddew minn esperjenzi koroħ ta' abbużi matul ħajjithom kif ukoll laqgħa mill-isbaħ maż-żgħażagħ Maltin. Lorenz Gonzi ammira fehem id-deċiżjoni li kien ħa Joseph Ratzinger meta kien għadu Papa li minħabba raġunijiet ta' saħħa irriżenja mill-karga tiegħu sabiex il-Knisja Kattolika tibda titmexxa minn xi ħadd ieħor. Bil-Papa Benedittu baqa' sal-aħħar ta' ħajtu jappoġġja u jgħin lil Papa Franġisku fid-deċiżjonijiet tiegħu fit-tmur tal-Knisja Kattolika.